Il-ment ieħor kontra l-Prim Ministru Roberta Bela li sar mill-Professur Arnold Cassola mal-Kummissarju tal-Istandards fil-ħajja pubblika reġa' ġie miċħud. Din id-darba l-ilment kien jitratta kunċert fil-miftuħ għal Annobli li wkoll ilu jsir bla ħlas sa mill-2010. Fil-fatt, lura f'Lulju tal-2023 Cassola lmenta mal-Kummissarju għall-Istandards il-Prim Imħallef Emeritu Joseph Azzopardi dwar dan l-istess kunċert bl-isem ta' A Night at the Palace u semma fost oħrajn l-użu tal-Palazz tal-Istat, jiġifieri dak tal-Girgenti, u l-ħlas minn fondi pubbliċi lill-membri tal-Orkestra Filarmonika ta' Malta u lill-kantant liriku. B'reazzjoni għal dan l-ilment, il-Prim Ministru kien wieġeb fitra li l-attività hija waħda pubblika miftuħa l kulħadd u ilha tiġi organizzata għal dawn l-aħħar 14-il sena. Fl-istess sitra, il-Prim Ministru żied jgħid li dan l-avveniment ikun ilu mmarkat fuq il-kalendarju tal-Orkestra Filarmonika minn ħafna qabel waqt li l-pubbliku jista' jiġbor l-istediniet mill-Berġa ta' Kastilja. U tenna li minkejja dħul għall-attività kien bxejn, din is-serata kellha wkoll Annobli, hekk kif inġabru flus għall-laqdiet li jaħdmu fil-qasam tal-animal welfare. Wara investigazzjoni mill-Kummissarju għall-Istandards, fejn saħansitra ġie verifikat dak indikat fl-ittra mill-Prim Ministru, instab li ġala darba l-kunċert A Night at the Palace kien miftuħ għal pubbliku bla ħlas, ma jistax jitqies bħala avveniment li sar għal benefiċċju ta' qraba tal-Prim Ministru jew mistednin oħrajn tiegħu, kif allega Arnold Cassola. Bekk il-Kummissarju konkluda li ma kien hemm l-ebda bażi biex il-kwistjonijiet imsemmin fl-ilment jkomplu jiġu investigati.